Numru ta' ħwienet obdew id-direttiva biex ma jiftħux wara li il-ħadd il-Viċi Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fern ħabbar illi dawk in-negozji li joffru prodotti u servizzi mhux essenzjali għandhom jibqgħu magħluqin. Madankollu numru konsiderevoli ta' negozji oħrajn jinsabu ferm preokkupati minħabba li mhumiex ċerti jekk l-ordni tal-eluq toċċa lihom jew le. Dan għaliex l-avviż legali li ordna lil ħwienet ma jiftħux sa wara nofsinhar kien għadu mhux online. L-uniku pubblikazzjoni li kien hemm dwar din il-miżura kienet stqarrija tal-Gvern li ħarġet tard il-ħadd bil-lejl fejn tat forma ta' struzzjoni ta' liema ħwienet ma jistgħux jiftħu għalkemm din xorta mhix illegal notice. Numru ta' persuni li tkellmu magħna qalulna wkoll li provaw iċemplu n-numru tal-helpline 144 tal-Malta Enterprise iżda dan mhux jiffunzjona. Għalhekk ħafna imprendituri u persuni li għandhom ħwienet żgħar għadhom sa issa bla ebda informazzjoni addizzjonali dwar in-negozji tagħhom. Li hu żgur hu illi l-ħwienet li ma jistgħux jiftħu mit-tnejn huma ħwienet tal-ħwejjeġ, ilbies sportivi, ġojellerija, handbags u prodotti tal-ġilda, costume jewelry u aċċessorji, żraben, nuċċalijiet mingħajr preskrizzjoni, fwejjaħ prodotti ta' sbuħija, ħwienet tal-ħjata, portieri u ta' pezzerija, tamir domestiku, ħwienet ta' souvenirs, ħwienet tal-bagalji, ħwienet tal-ġugarellu u passatempi, amara, ħwienet tal-pjanti, fjuri u vaping shops, parrukkiera, barbiera, ħwienet ta' sbuħija, spas, ħwienet ta' dwiefer u ħwienet ta' tpinġija. Il-Gvern fisser li din id-deċiżjoni tapplika għal dawn il-ħwienet kemm jekk dawn joperaw minn komplessi kummerċjali kbar kif ukoll minn postijiet oħra. Dawn il-ħwienet iżda jistgħu xorta ibijaw u jipprovdu servizzi ta' delivery. Multi ta' 3,000 euro se jiġu imposti għal kull darba li jinkisru dawn il-miżuri. Intant mit-tnejn beda jiġi provdut ukoll servizz ġdid tal-POYC. Dan huwa biss bħala servizz ta' emerġenza mill-ispiżjara bil-mediċina titwassal fid-djar ta' dawk li verament huma l-aktar fil-bżonn.